Fl-aħħar 4 xhur l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu liċenzjat madwar 300 operatur ġdid fil-qasam turistiku. Dan ħabritu l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli li stqarret kif dan ikompli juri l-fiduċja kbira li hemm fis-settur anke fi żmien fejn il-pandemija ħolqot diffikultajiet kbar mad-dinja kollha. Kenna 300 liċenzja ġdida f'dawn l-aħħar 4 xhur u hemmhekk turi illi konfidenza mis-settur li qegħdin naħdmu fih fit-turiżmu kif ukoll servizzi oħra anċillari. Il-liċenzji l-ġodda jvarjaw minn ristoranti u bars għal lokandi, guest houses u akkomodazzjoni kollettiva oħra, kif ukoll operaturi turistiċi u oħrajn organizzattivi bħal dawk tal-avvenimenti kif ukoll dawk tal-għadis. Saret ukoll konsultazzjoni ma' numru ta' stakeholders u partijiet interessati fis-settur bi preparazzjoni għal budget għas-sena d-dieħla. Dan huwa gvern illi sena wara l-oħra il-budget isejsu fuq is-sentiment mhux biss tal-pubbliku in ġenerali imma l-ħtiġijiet tal-industrija il-ħaddiema u ta' min ħaddem. Konfidenti li l-budget ta' nhar it-tnejn li ġej l-industrija wkoll se tilqgħu b'mod pożittiv. Il-Ministru stqarret li l-Gvern jinsab ippreparat li jsaħħaħ u jsostni s-settur turistiku f'pajjiżna u l-impjiegi li ġor miegħu dan permezz ta' strateġija fit-tul imsejsa fuq is-sostenibilità.